Alla kienu qiegħed lill-Abram li se jbierku, ikollu ħafna nies li jiġu minnu daqs il-kwiekeb tas-sema u permezz tal-familja tiegħu, il-familji kollha kienu se jitbierku. Abram emmen li Alla kien se jżomm il-wegħda tiegħu. Issa kien iż-żmien li jsib mara li t-tifel tiegħu Iżak. Kien hemm bżonn li hu wkoll tħobb lil Alla bħalu. Għalhekk sejjaħ lill-qaddejja tiegħu u qalilhom: "Għatuni kelma li ssibu mara lit-tifel tiegħi li tkun taf dwar Alla, mhux min nisa li jadoraw Alla tfolozz. Morru fir-raħal u sibu tfajla minn hemm." Iżda l-qaddej kellu mistoqsija: "Imma jekk jien ma nsib l-ebda mara li tixtieq tagħmel dan il-vjaġġ għal hawn għal għandek Abram u Iżak, x'nagħmel?" Iżda Abram żamm f'moħħu li Alla jżomm il-kelma tiegħu u wieġbu: "Alla tas-sema, dak li jżomm il-wedjiet tiegħu, se jibgħat anġlu minn tiegħu biex jgħinek." Il-qaddej għamel kuraġġ u mar jagħmel kif kien mitlub. Il-qaddej ħa 10 tiġmla u telaq biex jagħmel vjaġġ twil. Fl-aħħar hu wasal u waqaf ħdejn bir barra mill-belt. Kif kienet jistenna u talab: "O Alla ta' missierna Abram, għamel jiena nagħmel dak li talabni sidi Abram. Nitolbok li waqt li jien qiegħed hawn ħdejn il-bir, it-tfajla li tagħtini l-ilma mill-bir u tisqi lill-iġmla tkun il-mara ta' Iżak." Qabel ma spiċċat talba, Rebekka resqet lejn il-bir. Kienet tfajla gustuża. Il-qaddej mar fuq it-tfajla u staqsija: "Jekk jogħġbok, nista' nixrob mill-ilma tal-bir billi tislif li l-ġarra tiegħek?" Hi malajr tagħtu x'jixrob. "U mhux biss, imma mtella l-ilma l-ġmla tiegħek," qaltlu bit-tbissima. Il-kliem tagħha laqat lill-qaddej. Din seta' tkun it-tfajla l-ġdida ta' Iżak. Il-qaddej għad attent għall-manjieri tagħha waqt li bdiet ittella l-ilma għall-iġmla. Jidher li kellha qalba tad-deheb. Il-qaddej issa daħħala f'rasu li Rebekka kienet it-tfajla li kellu jfittex lil Iżak u ta' xi teżori sbieħ. Meta hu Rebekka li kien jismu Laban ra li l-qaddej ġej bl-iġmla, ħareġ jilqgħu. Laban stieda lill-qaddej biex jiekol magħhom. Waqt li kienu bil-qiegħda, il-qaddej qam u qal: "Ma nistax nibda niekol qabel ma nagħmel kull ħaġa li talabni sidi." U beda jispjegalhom kollox. Kien jidher li Rebekka kellha tkun il-mara ta' Iżak. L-għada filgħodu, il-qaddej qal lill-familja ta' Rebekka: "Ħalluni mmur issa u nieħu miegħi lil Rebekka." Imma t-siju tagħha talbu bi ħniena: "Jekk jogħġbok, tieħodix issa miegħek. Ħalli hawn 10 tiem oħra, imbagħad inħalluha tiġi għandek." Imma l-qaddej insista li kellu jmur lura malajr. U rranġaw kollox meta Rebekka għażlet li tmur miegħu. Il-familja tagħha berkuha u batuha biex tibda ħajja ġdida. Rebekka u l-qaddej imxew it-triq lura d-dar ta' Abram. Hekk kif resqu viċin, Rebekka qalet lill-qaddej: "Minu r-raġel li ġej miexi lejna?" Il-qaddej weġiba: "Dak huwa sidi." Iżak feraħ li Alla kien għażillu tfajla speċjali għalih. Iżak u Rebekka iltaqgħu flimkien u bdew iħobbu lil xulxin. Huma ltaqgħu u żżewġu dakinhar stess u baqgħu jgħixu flimkien ferħanin. Il-wegħda li mill-familja ta' Iżak kellu joħroġ xi ħadd speċjali twettqet mijiet ta' snin il qudiem meta kellu jitwiled Ġesu li kien il-Messija.